Waqt diskussjoni fuq Net Television, is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield kompla jisħaq kif id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista li ġilli kjat mill-Partit Laburista huwa tassew bla sustanza kif indikat fih stess. Kif jismu effettivament id-dokument, dan kellu jiġi ppubblikat xurilu jew almenu qabel il-preżentazzjoni tal-budget mill-Ministru għall-Finanzi. Minkejja dan wara li l-analisti fil-Partit Nazzjonalista irrimarkaw li ma fihx biżżejjed laħam, il-Partit Nazzjonalista żammu misturu minflok ġab l-iskuża li għadu works in progress. Waqt id-dibattitu mal-kelliema uffiċjali tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent, Rebecca Borg, fuq l-Istazzjon Nazzjonalista, Bedingfield indika kif dan id-dokument lanqas iressaq proposti dwar is-suġġett tant importanti tal-ambjent. Huwa semma kif pereżempju ma ssib l-ebda referenza għal benefiċċju offrut illum biex aktar ċittadini jaqilbu għal vetturi elettriċi u staqsa lil Borg li kemm il-darba tkun Ministru għall-Ambjent iżżid il-grants attwali tagħhom din iżda baqgħet ma wiġbitx. Mhux qed ngħidlek jiena dejjem ngħidha di, mhux qed ngħidlek li l-iżvilupp mhuwiex importanti, is-settur ta' kostruzzjoni huwa importanti ħafna, imma jrid ikun hemm soluzzjoni wkoll bilanċ fejn jidħol l-ambjent. Ġiex tagħmel twaqaf il-permess. Mela, permettu li Lara, li s'issa li sa nafu il-permetti li nafu fil-qasir. Illi f'dan il-pre-budget document illi ma rridtux tippubblikaw nafu. Sissa kull meta semmejtu ma waqaftek x'nixtieq kemm inżid biċċa m'intix abbozz draft. Kemm inżid biċċa. Għax importanti ħafna. Ħankollu preċiżi. Importanti ħafna. Mela nafu li fuq il-kostruzzjoni se tollu t-taxxa. Għax qed tgħidu li se tmissu t-taxxa. U meta tmissu t-taxxa tfisser tolluha. Mela, se twaqqaf il-permessi tal-bini? Skur li le. Meta fil-programm ġie trattat l-iżvilupp ix-Shadow Minister Nazzjonalista qalet li s-settur tal-kostruzzjoni huwa importanti ħafna u bla ma tat soluzzjonijiet konkreti żiedet li jrid ikun hemm il-bilanċ. Hawn Bedingfield ġibdilha l-attenzjoni li l-unika ħaġa magħrufa mid-dokument nazzjonalista ta' qabel il-budget illi fuq il-kostruzzjoni tiżdied it-taxxa li allura wkoll tfisser prezzijiet ogħla tal-proprjetà. Għaldaqstant staqsija jekk dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista ifissirx li jitwaqfu l-permessi tal-bini, iżda Borg kienet pronta u wieġbet li żgur li le. Ok, mela kollu ma tipproponi. Fil-qasir. Fil-qasir. Intom, mhux inti għax ma nafx minn kitbu dan. Ma semmu xejn minn dak kollu li qed tgħid. Tara kemm qed tgħid electric vehicle, se tolli l-grant inti tal-electric vehicles jekk tkun Ministru tal-Ambjent, x'se tagħmel fl-enerġija? Issa jidilna. Issa mhux hemm billi tiġi hawnhekk u tgħid li mur off disejn. U ħadd tiġi tgħid dak ħażin, issa jidilna x'se tagħmel tajjeb. Ħadd wieġeb, mela.